Il-ġlied fil-Partit Nazzjonalista minħabba l-aġir tal-kap de facto nazzjonalista Carola Aquilina fil-konfront tal-Speaker Angelo Farrugia fil-Parlament issa nfirex fuq il-Midja Nazzjonalista. Waqt programm fuq ir-Radju Nazzjonalista kienu diversi semmija li rikbu fuq il-karru tal-mibeda u fakru li l-aġir tal-Speaker tal-Kamra fil-passat m'għandhomx jintnesew. Sejna kemm il-dana u il-ċermen tal-Parlament ġizaw, insomma, Farrugia, kemm ipprova kważi kalpesta lill-partit. Dan insejnieh. Semmiħ ieħor offra l-appoġġ tiegħu lejn il-perċimes tal-kontroll tal-Partit Nazzjonalista Carola Aquilina, filwaqt li rimarka li l-interventi ta' uħud mid-deputati nazzjonalisti mhumiex xierqa. Nixtaq nagħti l-appoġġ tiegħi llejla u solidarjetà ma' Carola Aquilina nittama li il-partit kollu jinstab m'għandix dubju ta' wara Carola Aquilina. Però jisiru ċertu manuvri minn ċertu individwi mid-deputati stess li jdejquni. Jiena taw ċertu intervisti. Għu ħanżemmieħ tax m'għandi l-ebda problema ħanżemmieħ minn l-Exborg. L-istess kien is-sentiment ta' semmija oħra. L-Speaker ilu tina bil-ħartiet ta' ma kellux għalfej, jiena mhux sa noqgħod ngħid kontroversja, jiena ngħidha ċara u tonda. Alex ħass li kellu ċempilla però ma kellux għalfej. Fil-istess programm ta' intervent telefoniku stess id-deputat nazzjonalista Alex Borg, fejn ħareġ fiċ-ċar li l-attitudnijiet fil-Parlament kontra l-Speaker mhumiex xierqa. Torin dejjem emmen fil-politika ta' rispett. Jiena dejjem nemmen illi minkejja li ma naqblux ma marrux imma-tal-ħin immorru għar-rispett. Dakinhar stess, Borg mar kontra kliemu meta mal-bqija tal-grupp parlamentari nazzjonalista tara il-barra mill-Kamra. Onorevoli Borg, inti ddikjarajt illi trituri solidarjetà mal-Speaker, ma ħriġt mill-Parlament. Xkonna ċarju. Wara l-intervent li għamel Borg fuq ir-Radju Nazzjonalista, semmiħ ieħor ċempel u kummenta. Le, l-opinjoni tiegħi ma kellux jesprimi dik l-opinjoni. Għaliex meta qed jesprimi u jgħid li jiena nemmen fil-diplomazija u ġibu ruħna tajjeb, meta qed jgħid u jemmen hekk, ħadd ieħor ġifieri mhux qed jemmen hekk.